Tnediet uffiċjalment il-White Paper li għandha twassal għal leġiżlazzjoni dwar in-negozji tal-familja. L-ewwel liġi ta' dan it-tip mhux biss fl-Ewropa iżda anke fid-dinja. Din il-ġurnata kienet diskritta bħala waħda storika mill-professur minn Milan Paolo Moressetti fisser dan it-tragward bħala wieħed li jpoġġi l-Malta qabel pajjiżi oħra. I do believe that the workable definition of the Maltese Family Business Act can inspire other European countries to follow the same approach. Il-bżonn li tkun implementata din il-leġiżlazzjoni nħass minħabba n-numru kbir ta' negozji tal-familja li ammontaw għal 70% tan-negozju kollu f'Malta. Għaldaqstant, permezz ta' dan il-qafas, in-negozji se jkunu jistgħu jistabilixxu parametri li jgħinu l-familji jkollhom suċċessjoni u trasferiment effettiv tan-negozju tal-familja. The white paper sets the tone in terms of recalling this micro-business that succession is an important issue. Second, there are some benefits for them in order to tackle the succession process. Third, allow business owners and the next generation to be trained to tackle this process. Il-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona spjega li fil-preżent huma biss terz tan-negozju li jagħmlu għat-tieni ġenerazzjoni filwaqt li 10% biss javvanzaw għal aktar ġenerazzjonijiet. Xi ħaġa li l-Gvern irid jindirizza. Twettiq ta' wed elettorali li konna qafas legali illi jaħseb biex in-negozji jgħaddu minn ġenerazzjoni għall-oħra mingħajr ma jkun hemm il-possibilità illi jispiċċaw. Nafu kemm huma biżlin il-negozjanti Maltin u Għawċin u allura qegħdin nagħmlu dan il-qafas biex niffaċilitaw it-trasmissjoni tan-negozju mingħand il-missier għal l-ulied. Intant, din il-leġiżlazzjoni għaddiet minn konsultazzjoni kemm lokali u internazzjonali tul dawn l-aħħar sentejn. Dan wassal ukoll biex ikunu identifikati setturi ġodda li għandhom jippromovu n-negozju tal-familja.